Fl-14 ta' Lulju l-Kummissjoni Ewropea nedit rakkomandazzjonijiet speċifiċi għat 18-il xahar li ġejjin, rakkomandazzjonijiet li joffru gwida lil pajjiżi Ewropej. Nhar it-tnejn fl-laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku ġew diskussi rakkomandazzjonijiet speċifiċi għal pajjiżna. Dwar pajjiżna l-Kummissjoni Ewropea innutat titjib f'diversi setturi fosthom dak finanzjarju. Il-Kummissjoni nnotat ukoll il-ħruġ ta' pajjiżna mill-proċedura tad-deficit eċċessiv u li d-deficit tal-pajjiż naqas taħt 3%. Madankollu l-Kummissjoni rrakkomandat li grazzi għat tkabbir ekonomiku pajjiżna jersaq aktar lejn il-Medium Term Budgetary Objective. Il-Kummissjoni kellha kliem pożittiv ukoll għas-settur tal-edukazzjoni, mod partikolari fl-impenn tal-Gvern sabiex tonqos ir-rata tal-istudenti li jtemmu l-edukazzjoni tagħhom qabel iż-żmien. Għaldaqstant il-Kummissjoni Ewropea rrakkomandat li jkomplu jittieħdu aktar miżuri f'dan ir-rigward. Rakkomandazzjoni oħra li għamlet il-Kummissjoni Ewropea kienet dwar il-pensjonijiet u l-bżonn li titkompla riforma fil-pensjonijiet. Dwar in-negozji il-Kummissjoni rrakkomandat li għandu jsir titjib fis-sistema ta' kif l-intrapriżi u n-negozji jisselfu mill-banek. Il-pass li jmissu għal sa' Ottubru il-gvernijiet tal-Istati membri jippreparaw abbozz bil-pjanijiet tagħhom.